l-20 sena tal-Ikirix minn April fuq One. Toy Story u l-isem ta' Students Fest għal din is-sena. Reċċa li ta' kull sena tittella fl-Università ta' Malta mill-istudenti għall-istudenti, hekk kif l-atturi u anke t-tim tal-produzzjoni huma studenti universitarji. Iltqajna mal-atturi u l-membri tal-produzzjoni waqt li kienu għaddejjin bl-aħħar preparamenti tagħhom fis-sala Sir Temiz Ammit. We're having fun. And I think it shows to the audience as well. Komunità kbira bejn l-studenti naħseb hija l-isbaħ ħaġa fis-Student Fest jien ovvjament aktar kemm ma tkunu maqudin aktar ħajtla show sabiħ u naħseb dik hija l-iktar ħaġa importanti fis-Student Fest u għala kull sena fuq sena jibqa' joħroġ tajjeb. Żmien twil nippreparaw, hemm ħafna timijiet differenti li ġew flimkien u naqdu biex jitellgħu prodott li nemmen li huwa wieħed ta' suċċess kbir. Aħna li nagħmlu il-koreografija u we bring together all the general cast, all the ensemble, all the mains all together. Din ir-reċċa se tkun qed tittella bejn il-5 u s-7 ta' April li ġejjin. Dan fil-waqt li aktar tarifu għall-biljetti wieħed għandu jidħol fuq is-sit tal-Kunsill Studenti Universitarji.